Hawnhekk jingħaqad il-mistieden residenti tagħna Matteos, kif inti? Tajjeb ħafna. Kellek ġimgħa tajba? Ġimgħa tajba ħafna, fimni, ġifieri jkun hemm naqra minn kollox dejjem. Nippruvaw nagħmlu naqra tipprova tqassam kif tista' ħanajt. U għadek żgħir, għadek tiflaħ. Għadek tiflaħ, suppost. Nisperaw meta nikbru nibqgħu l-istess. Sabattak naraw. Skonx tagħmel. Inti tkellem għallum. All right. Mela, naf li fil-passat meta tkellimna tlek ismem xi mod illum it-tema huwa l-ġurnata tat-tieġ, it-tieġ, manna l-protagonista qegħdin nlibsu għarusa, tagħmlu xara, l-make-up u fil-passat saqsejtilek di domanda tlek hemm xi mod kif wieħed jista' jitlef il-weight forsi daqsxejn iktar, ma għat l-isma' meta xi kultant meta jkollok anke meta jkollok ftit tkun iktar diffiċli. Meta jkun hemm il-panic speċjalment Mirejl, dak li jkun imur għal sistemi li huma daqsxejn drastiċi u daw is-sistemi drastiċi ma jħallux riżultati tajbin fit-tul. Ma żomm taġġilx, aħna ma nibżon riżultat fit-tul, aħna nabżon riżultat għal dakinhar tat-tieġ. Perfett. Issa jekk wara nerġa' niġi kif kont qabel. Issa, il-problema tkun hawn, illi altru jiena ħallejt tal-aħħar ftit ġimgħat u altru qed naħsiblu minn qabel. Issa qabel x'inhu? Il-minimu huwa rakkomandat madwar 6 xhur. Issa, 6 xhur mhux qed nitkellmu biex inti forsi tneħħi 2 kilos, tajjeb, però jekk inti għandek daqsxejn weight mhux ħażin x'titlef, iva titaħsiblu minn qabel. Għaliex? Għax ħanġamurlek għal kif bdejt. Iktar ma titlifhom f'salt, iktar ħattellaħħom f'salt. Jiġifieri min jagħmel affarijiet estremi, iċ-ċans huwa dak li jagħmlu rebound. Nerġa' niġi mill-ewwel kważi fej kont. Issa għajdli inti jekk hux worth it għal dawk li ftit ritratti ta' dakinhar, tajjeb u għal dik l-okkażjoni speċjali. Insomma, dibattibbli li ħatajdli. Li titlifhom f'daqqa ħanajdlek, worth it titlifhom f'daqqa terġa'. Dik il-ġurnata speċjalment ħatkellem forsi għan-nisa, għax insertajt mara, hija importanti ħafna u ma ritratti li ħafna drabi tagħmel kważi ħajtek. M'għandix dubju. Ejja ngħidu li kważi dejjem hekk kull Però kemm hu aħjar jekk vera li dik il-ġurnata hija vera speċjali li taħsbilha minn qabel. Ija, le, idealment dik hija l-aħjar. Ħanajdu kollox, ħankunu onesti issa. Fil-verità ġifieri iktar kmieni kellna mistieden għall-programm wieħed li jitkellem fuq il-fjuri li joħsib jirranġa l-fjuri u bdew jgħidu nasma' l-koppji ġieli preparaw anke minn sentej qabel. Sewwa. Jiġifieri jekk dak li jkun jaf li ħajżewweġ sentej oħra billi 6 xhur qabel it-tieġ, sena qabel it-tieġ beda jipprepara u joħsib tal-figura tiegħu. U hawnhekk mhux biss in-nisa però anki li jirġiel għax vera tkun libsin il-ġilek u tajt iż-żaqti tatta, però xorta tista' teffordja titlef xi ftit l-ewwel hemm. Għalfejn titħaq. Mela, titħaq xejn sinjali wara li ngustom. Il-flor. Mela. Il-flor għandi flor gustusi. Mill-aħjar ħafna miski, vera raġel sew. Mela, bażikament kif qed ngħidu raġel qisu hemm dik it-tendenza illi jekk ħanilbsu daqsxejn ikbar ħatatti l-iżbalji. Però mhix skuża laqqas, għax anzi anke jekk nitkellmu terms ta' saħħa, iktar ma inti jkollok xi ħadd miġbur madwar żaqek, iktar hemm riskju u iktar hemm pressjoni fuq il-qalb. Ġifieri, il-ħsara bażikament normalment għalhekk hemm iktar riskju ta' attakk tal-qalb fl-irġiel milli fin-nisa. Issa, il-mod kif nidru l-estetika, raġel qisu għandu iktar dak il-lussu illi jagħmel xi jagħmel ħajkolli bessut. U differenti minn mara li forsi tkun qiegħda eżatt. Imbagħad inti xorta, ma ġifieri naraw nies li libsin sut illi ħadd ixpakka kważi u naraw nies li huma politi xorta bis-sut. Jiġifieri mhux skuża li għax aħna l-irġiel ħankun libsin sut ma ħajder l-ebda difett. Però fil-verità, iva, fil-każ tan-nisa ikun iktar importanti. Hemmhekk x'qegħdin naraw ritratt ħelu illi qabel bażikament qed naraw il-koppja illi mid-dera ma jistgħux jiffitjaw fil-ħwejjeġ tagħhom, imbagħad iddeċidew li jagħmlu bidla flimkien u nistgħu naraw x'differenza. Huwa l-istess raġel da? Ma nafux, issaqsix lili. Hawnhekk qed ikkomplejnjaw il-kamera. Qegħdin jgħiduli le, huwa l-istess raġel jew le? Le mhuwiex istess raġel. Mhuwiex istess raġel, jiġifieri. Ifhimni. Qed jgħidilkom li huwa l-istess raġel. Ma nafx, jiena ma nafux. Mhux qed jaċċettaw għall-kamera. Ma nistax ngħid jiena, ġifieri da. Ifhimni, il-bidliet ħajsiru dejjem, ġifieri dak li jkun jekk jaħsiblu minn kmieni, forsi dak ir-raġel jgħidu għall-istess wieħed. Ma mhix dik il-bidla fi żmien ftit ġranet u laqqas fi żmien 6 xhur jgħidu kif inhi. 6 xhur huwa l-minimu illi rridu naħsbulu biex ma nħallu xejn għall-aħħar. Għaliex? Għax iktar ma nagħmlu affarijiet estremi, iktar ħajkollna riżultati forsi estremi. Jkun hemm min anka jispiċċa fiċ-ċans illi jispiċċa anka l-isptar, illi l-affarijiet mhumiex sbieħ. Żball komuni ieħor qed nara daqsxejn il-miżin hemmhekk huwa nqogħdu niċċekkjaw kemm qed nitqawwew jew kemm qed nirqaqu kull 2 minuti. Kull kemm suppost niċċekkjaw kemm aħna niżnu. Mela, kull darba
Kubna ta' ridu nitilaw fuq dak il-mizin. Tajjeb, mela biex inti jkollok daqxej pattern, tajjeb biex ikun hemm daqxej ritmu, inti l-idealment intiżen darba kuljum, jekk ħadd intiżen kuljum, però fl-istess ħin. Mela pereżempju jiena l-ewwel ħaġa li mmur it-toilet tajjeb, wara li lesti nitla' fuq il-miżin pereżempju, qabel ma niekol qabel ma nixrob. Jekk irid niċċekkjah ta' kuljum. Filgħodu ġifieri. Filgħodu, ħalli jkun hemm konsistenza. Għax jekk noqgħod ngħid isma' sakilt ħammur nara kemm qiegħda. Mhux bil-fors ħatarak li żidt iktar. Jew inkella qabel ma torqod, jew inkella wara tazzel, ma dejjem ħajqgħod jilab. Mela tkun daqsxejn konsistenti u wara kif inti sejjer. Però l-iktar li jgħod u disemmejnija kemm il-darba mirejl, mhux kemm qed niżen, imma anke kif qed joqogħdu l-ħwejjeġ. Mela jekk inti kellek jien naf size 16. Illi bizmin dejt tiffitja fil-14. Mux ovvja li huwa sinjal ta' progress, irrelevanti minn kien lift weight, klift 2 kilos jew klift 4, is-size 14 qed joqgħod li sew. U dakinhar ta' t-tieċ, ħadd mu se jgħidlek, ħanara qabel ma ngħidlek kemm inti sabiħa. Ġibt il-miżin 100 jitla. Jekk inti iktar minn 60, m'intix sabiħa. Dik very small. Irrelevanti, ġifieri dan anke ġieli kellek mistiedna inti li huma atleti. L-atleti bla ma trid anke jkollhom l-istess tul ta' persuni komuni, ta' persuni ġenerali, ħajkollhom iktar peace xorta. Tajjeb, għaliex, għax il-muscle, il-muskolu huwa tqil. Li ma tantx ikollhom dawk l-atleti jkun xaħam. Għalhekk ngħidu l-allu x'figera għandhom xi ġmiel pereżempju. Ma xorta il-weight. Imma l-weight jitla' għax il-laħam li huwa muscle ġifieri, dak jiżen ħafna ġifieri ta' min li ma nkunux skjavi literalment tal-miżin, importanti fem. Semmejt li d-dieti estremi. Ma nafx hekk asmaj bid-dieti tal-likwidi. Fejn Iwa ħażini, tajba jedita li wieħed tirrakkomanda, jar ma nagħmluhiex. Mela popolari ħafna diversi dieti differenti, ġifieri ikun hemm min jgħid jiena li ħanagħmel ħanixrob biss minn issa l-qudiem daqshekk il-tikel ħalli kemm jista' jkun intella nqas kaloriji. Li jgħod huwa xi jkun hemm f'dawk il-likwidi. Ġifieri altru jiena pereżempju nagħmel il-famużi smoothie. Pereżempju nitfa' frott, nitfa' xi sors ta' protein, pereżempju xi protein shake jew xi Greek yogurt pereżempju, u niblendja kollox imbagħad nixrob kollox mod. U altru f'dak id-drink ikolli pereżempju xi daqsxejn ħass biss, jiġifieri ħass literalment inġibu ilma u forsi naqra karfus, għax hemmhekk kull ma qed nieħu u ma naqra ħaxix. Issa immaġinak inti tagħmel il-ġimgħat tixrob il-ħaxix biss. Number 1 ma nafx kemm ħaddum tissapportiha għax wara ftit ħataqbiżlek. U ġismek ħajibda jtik kull tip ta' sinjal li qed tagħmel l-ħsara. Mela u ġieħ rasijiet tipikament ma nistax norqod il-dak li kun qed naħtfu bir-rabja, eċetera, eċetera. U dawn huma kollha konsegwenzi tal-inħallu għall-affarijiet tal-aħħar. Mela jekk inti taħsiblu xhur qabel, awtomatikament m'intix ħajkollok tagħmel dawn l-affarijiet esaġerati u ġismek ħajurik illi inti jekk qed titlef il-weight b'mod tajjeb qed tħossok tajba, bimlija enerġija, iktar forsi pożittiva, iktar tranquilla, torqod aħjar. Anka l-ġuħ qisu jibda jaqbdek f'ħinijiet li huma aktar normali, mhux daqqa bil-ġuħ ħafna, daqqa xejn, terġa' bil-ġuħ ħafna, terġa' xejn. Ġismek importanti u tempju x'inhu, rridu nieħdu ħsiebu, ma nistgħux intuħ dieti li ħajamlu aktar ħsara milli ġid. Ma permetti li semmejdi tal-protein shakes u jekk pereżempju tħu smoothies u affarijiet frott, ħaxix ma jkunu sustanzużi. Dak li jkun jekk jagħmellek l-aħħar xahar biex jiġi daqsxejn iktar informa jagħmellek xorta mhuwiex rakkomandat? Mhux rakkomandat daqshekk tul ta' żmien, jiġifieri xahar normalment ikun wisq. Xahar huwa ħafna. Kif semmejtlek anka il-każ tal-atleti pereżempju, dawk jagħmlu dak li jgħidula peak week. Illi l-aħħar ġimgħa huma jibdew jitlu f'ċertu rutini anka ta' dieti daqsxejn speċjali, però jkunu taħt gwida professjonali daw ta' mhux jagħmluha minn jeddhom. Ħalli huma qishom ikunu fil-peak kemm tal-performance tagħhom u forsi anka tad-dera tagħhom. Però dik normalment ma tieħux iktar minn ġimgħa għax il-professjonisti stess jgħidulha isma' da li ħa tagħmel tamlux għal iktar minn 7 ijiem pereżempju. Xahar huwa tul ta' żmien ħafna. U hemm ċans li l-iktar xahar importanti, speċjal l-iktar xahar li forsi inti tkun irrabjata, li tiddejja li qed ikellmu kien nies u m'għandix aptit u ma nistax norqod. Tispiċċa minn avveniment daqshekk speċjali għal xahar terrur. Le perswas li wieħed irid jipprepara kemm jista' jkun qabel. Issa di forsi tapplika forsi daqsxejn iktar għażagħżagħ milli għall-adulti. U għaliex inti jekk għandek pereżempju għandi il-mother of the bride u l-mother of the groom qegħdin isegwuna minn hawnhekk. Dak li jkun jaf jibda jipprepara minn qabel u jitlef dak il-ftit piece. Però iż-żgħażagħ, speċjalment għandek l-arusa jkollhom il-hands party u fil-każ tal-ġuventuri il-bachelors, anke hemm il-konsum tal-alkohol li ħafna drabi iż-żgħażagħ jixorbu. Issa naħseb huwa fatt li l-alkohol
Jiemna li għasad ma skoprejt blebda tip tal-kol naħseb li ma jħaxxinx. Mela, bħal kollox fih il-kaloriji. Issa però bħala ingredient l-alkohol minnu nnifsu huwa approvat minn diversi studju li jtellef ħafna l-fat loss. Jiġifieri l-alkohol qatt ma nistgħu ngħidu li huwa tajjeb għal fat loss, però interessanti hemm ukoll studji li jgħidu meta tieħu drink jew tnejn, apparti li huwa tajjeb għas-saħħa fosthom għall-qalb u ċirkulazzjoni, eċetera, jista' anke jgħin xi ftit il-fat loss. Però qed nitkellmu fuq drink jew tnejn, mhux qed nitkellmu fuq fliexkun jew tnejn. Importanti ħafna. U fost l-iktar sorsi rekomandati f'dal-qasam ikunu dry wines, pereżempju, iktar ma jkun dry, iktar ikun aħjar. Ifhimni, da qed nitkellmu fuq affarijiet illi huma irqaq, għax hekk inti żammejt għal tazza jew tnejn, kważi kważi kwalunkwe drink mhux se jagħmel daqshekk impatt qawwi. Pero meta naqilbu għal fuq il-fliex kien imbagħad tkun kwistjoni totalment differenti. Le, ma tnieħu pjaċi li pereżempju għamilt referenza għall-imbit u mhux għall-whiskies għall-argument, ġifieri. Għax dry wine huwa magħruf iktar minn drinks forsi minn spiriti oħrajn illi huma aktar perikolużi, speċjalment dawn l-spirits iva. Il-white spirits ikunu daqsxejn iktar ta' min noqogħdu attenti. Ifimni, diġi li sib tobba li jirrakkomandawlek isma' ta' tsambit ħamra fil-għaxija insew il-fatta tixjew mhux xi tagħmel ukoll tajjeb. Eżattament għall-ansjetà biex dak li jkun anke forsi jorqod iktar tranquill, mhux kulħadd l-istess. Pereżempju qed niftakar anke fil-kafè. Il-kafè huwa ingredient il-kafeina fil-fatt li hija tajba ħafna l-qabel workout. Għal min joħodha pereżempju madwar nofsija qabel studji sabu, però għal nies li jkunu ansjużi, dak il-kafe jista' ġelhom tħossuhom ħafna ħjar. Forsi anka ngħid min illi l-qalb tant tibda taġġel illi kważi jibda jibża jitrenja xejn marelli isu ħajtini xi ħaġa. Jiġifieri mhux kulħadd ħajqa' tal-istess kappa, għalhekk imbagħad irridu naraw il-persuna b'mod individwali. Tiltaqa' mal-persuna tara x'ma jaqbilx magħha x'jaqbel magħha, x'tixtieq u x'ma tixtieqx. U hemmhekk fejn tpassa l-pjan, mhux ġast kemm taqbad u tgħid b'mod ġenerali x'ħajaħdem għal kulħadd. Importanti ħafna. Mela naħseb xi ħaġa importanti li tallimna bħalma tibbukkjaw il-fjuri, is-sala u kollox minn sentej, 3 snin qabel, idealment bejn sena jew ftit xhur inqas ħamin sena ibdew ħudu ħsieb tad-dera tagħkom, speċjalment jekk intawx komdi kif intom. Kif qed inti ġifieri nibdew naħsbu għal kollox, kemm importanti naħsbu għal ġisimna għax ġisimna huwa iktar li ħajjidher imbagħad. Ġifieri jista' jkollok xarek vera sabiħ u għaliex le. Però l-figura tiegħek ovvjament hija xi ħaġa tiġbed ħafna lajn ukoll allura. Importanti. Ma importanti wieħed ikun jaf jibda jipprepara minn qabel, speċjalment ovvjament jekk ma tkunx daqshekk komda bil-figura tiegħek. Matteos, jiena nirringrazzjak. Grazzi ħafna bħal dejjem nieħu pjaċir nitkellem miegħek. Minn hawnhekk ħanaddu għal fejn waslu Simon u Rebecca. U Simon jidher illi kważi lest? Tela ħafna, ma tela ħafna mill-ewwel ħallejnieh illi kien għadu. Qed il-lest il-ban. Kien għadha laqas bis-sinal qed il-ban biex ngħidu hekk. Issa nagħlqet il-ban, għamilna l-backcombing hawnhekk u x'hekk. Biex nagħtu boost, taraħ kemm joħroġ. Biex jitlaf tiktar. Eżatt, ma tnollu kemm irridu. F'dan il-każ għandna hawnhekk tjara ħelwa ħafna żgħira, nġibuha nkunu nistgħu narawha. Din hija tip ta' tjara li teħel fuq quddiem, fuq wara mal-ban, fejn trid inti, fejn tixtieq l-arusa. Ups, skużawni. Dik hija fuq quddiem. Din hija għal fuq quddiem. Ma jekk ma ħatolli l-ban iżjed, pereżempju li iżjed il fuq tista' twaħħala iżjed lura il-ban aw it-tjara, jiddependi anke skont xi tjara tixxi, anke l-usa tagħha kif ikun ħalli tkun tista' tidħol importanti. U di ħafna drabi anki kollha daw il-loops fit-tar biex kun tista' tagħmlu l-hairpins xek fihom biex kun tista' proprju tqabbada max-xahar. Qed taraw hawnhekk. Importanti tkun adattata l-head shape tal-persuna ħalli ma ddejjaqix ma tkunx issukkata ħafna qaslus ħafna. Għalkemm illum il-ġurnata ssibhom ikunu pjuttost flexible, soft u tkun tista' tirranġa mar-ras jew mal-hairstyle li jkollok. Rebecca, imxejna mhux ħażin. Imxejna, għalla volja jina u Simon qed niġġieldu għax fil-ħin. Ħaniprofa, ħanajlek se nagħmel, Simon, iqaf sekonda kemm indawwar ftitek. Mela. Hekk, daqshekk. Miski. Mela, x'għamilna sissa? Mela, sissa għamiltilha, mela jien qed nimmaġina li t-tiċ ħajkun fil-għaxija, okej? Għaliex fil-għaxija nistgħu nużaw eyeshadows li jkun fihom shimmer, forsi naqra glitter, jekk ħadd iżżewweġ filgħodu aħjar ikunu matt. Issa li għamiltilha għala għajnejk ftit kif tistgħu taraw hawnhekk għamiltilha isu ikanġi fir-roża, però jleq ħafna għandu isu l-glitter.
Issa, għamiltila l-fake eyelashes. Issa, l-fake eyelashes illum il-ġurnata tista' jew twaħħalhom jew kella hemm semi-permanent eyelashes jekk forsi jinnaf biex tkun iktar safe illa għaliex Semi-permanent jagħmluhom minn qabel mhux dak li ta' tattiċ. Le, rridu jagħmluhom minn qabel anki sa 3 xhur qabel biex jidraw naqra. Importanti. Le, minti mbagħad kull 3 ġimgħat minn għalija jew 4 ġimgħat terġa' tmur. Minti biex speċi ta' tidrom, okay? Issa, illa lix il-false eyelashes xi kultant jekk ikun riħisfel ituk battikata. Vera? Għana najdu għaxxara, ħna jgħatik battikata riħisfel anki. Anki l-eyelashes. Illum weħlu no problem ġifiri għawġu, pero jekk ikolli ikun hemm xi tix f'Settembru. Hawnhekk dejjem fuq bl-air-condition u biċċilers biex għawlin. Eżatt. Mela, għamiltilla l-eyelashes, orajt jidru sbieħ ħafna fil-jum tat-tiċ jidru sbieħ ħafna. Issa l-għajnejk, issa jien hawnhekk għamiltilla tip ta' liquid eyeliner. Issa Mirej, skużani ftit, illum il-ġurnata għaw daw it-tip ta' gels. Miflok il-tassoltu, il-liquid liner tassoltu, ikollok angle brush, alright? Umbat ikollok isu paste u tagħmel il-liquid liner bil-brush. Issa x'inhi d-differenza? Inti tista' tagħmel l-angle, alright? Il-winged eyeliner ikun iktar faċli. U plus l-eyeliner jiġi iktar intens. Jiġifieri il-kulur tagħha tkun iktar soda tidher ħafna isbaħ, alright? Jiġifieri jiena meta inti twaħħal eyelashes importanti li dejjem tatti fejn waħħalt il-eyelashes bil-liquid liner jew bil-gel eyeliner, okay? Idum iktar da mill-liquid? Skont, jekk il-liquid ikun waterproof, l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Pero, Iva, it's a long lasting thing, għaxu jinxef u jiġi isu paste, anke biex neħe bil-makeup remover, tinduna kemmu diffiċli biex neħe. Umbat i-blend jgħid naqra grease mal-outer corner tal-line biex jiġi iktar elongated kif tista' tara, alright, tiftaħ għajnejk u għamiltila black eyeliner intense ħafna, alright, fuq għajnejha. Umbat skont il-kuluri li tuża li tażel għal-eyeshadow. Li għamilt fl-għajnej u taħt l-għajnejn. U mill-istess liquid jew lapis? Le, dak lapis. Lapis, alright. Umbat jina nħobb naqbad brush normali u mmexxieħ naqra biex tal-brush iż-żarba bdejna program. Għanet, kellu ma kanix ċans nkomplu. Xi-darba nkomplu nfakru għal-producer, nagħmlu programmi uħar fejn jidħlu ftit iktar fuq dettal tal-brushes. Ħanħallik tkompli taħdem hawnhekk il-makeup u sajmin b'xi mod jirranġaw bejnietom min ħajnexxielu jkompli. Għamor waqfa sira ta' riklami f'għawnek, f'għaw segwu l-program LTV.